Min Jannar nisa li jkorru l-partner tagħhom ser jingħataw 7 tim leave ta' xogħol mingħajr telf ta' paga. Dan il-leave ser ikun qed jagħmel tajjeb għalih il-gvern. Il-leave ser japplika l-koppji kollha rispettivament min jekk humiex miżewġin u anke lil koppji tal-istess sess. Il-leave ser jingħata lil koppji fejn il-mara tkun korrit qabel 22 ġimgħa ta' tqala, skont il-linji gwida tal-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa. Il-leave ser japplika wkoll għal ħaddiema li jaħdmu għal rashom. Bir-rata li ser jitħallsu biha tkun ibbażata fuq il-paga medja li tammonta doppju tal-paga minima nazzjonali. Għal dan il-leave ser jintalab ċertifikat mediku mingħand il-ġinekologu tal-mara. Il-ċertifikat m'għandux jinkludi dettalji dwar il-każ u ser ikun japplika wkoll għal partner tal-mara biex ikunu mħarsa l-privatezza tal-koppja f'mument daqstan sensittiv. Dan il-leave japplika għal min jaħdem full-time u part-time, fis-servizz u fis-settur pubbliku u fil-privat. Min jaħdem part-time ser jitħallas fuq bażi prorata. Fit-tnedija tal-pakket ta' miżuri maħsub biex ikun ta' spalla l-familji, is-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Andy Allur sostna li dawn il-miżuri huma riżultat ta' konsultazzjoni nazzjonali li saret dwar l-introduzzjoni tal-miscarriage leave. Noffru wkoll support psikoloġiku blajnuna anka tal-Ministeru għal politika soċjali u drittijiet tat tfal. Din hija l-politika li għandha tmexxina il-qoddim dik li nibqgħu naħdmu biex ngħinu dawk il-familji l-aktar li kollhom bżonn f'dak il-moment partikolari. B'emenda legali l-ommijiet li jweldu tarbija mejta wara 22 ġimgħa ta' tqala ser ikunu intitolati għall-ewwel darba leave tal-maternità b'mod sieħ. Miżura oħra minn dan il-pakkett spjega Dr. Ellul li dik li nisa li jkorru mhumiex ser jibqgħu jitpoġġew fl-istess sala fejn ikun hemm nisa li jkunu għadhom kif weldu tarbija. Hawnhekk Dr. Ellul qal li flimkien mal-Ministeru tas-Saħħa infetħu early pregnancy units fl-Isptar Mater Dei u fl-Isptar Ġenerali Tawdis fejn dawn il-koppji issa jistgħu qattaw il-ħin tagħhom fl-isptar b'dinjità. Il-pakket ta' miżuri inkludu wkoll 7 tim leave għal ġenituri li jitilfu lil uriedhom minuri. Sal-lum dawn kienu intitolati għal jew 2 leave. Dan issa żdied għal 7 ijiem u leave addizzjonali ser jitħallas mill-gvern mingħajr telf ta' paga. Dan il-benefiċċju magħruf bħala bereavement leave ser japplika wkoll għal ħaddiema kollha. Dr. Ellur jirrikonoxxa li din l-għajnuna finanzjarja u psikoloġika ma taffix mit-telfa li jkunu għaddew minnha l-ġenituri. X'ostna iżda li b'dawn il-miżuri l-gvern qed jgħaddi messaġġ lil dawn il-familji li huma mhumiex waħedhom u jistħoqilhom ħin ta' mistrieħ u ħin ta' privatezza.